L-attenzjoni kollha hija fuq il-Valletta Summit, iżda jirriżulta li l-ġimgħa d-dieħla se tibda biż-żjarat ta' persuni bi profil internazzjonali sa mill-ewwel jum. Fil-fatt tul il-jum ta' tnejn se jkun hawn Malta żewġ esponenti ewlenin oħra tal-politika Ewropea. Se jżuru Malta l-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Marko Šefčovič u l-President tal-Grupp Soċjalista fil-Parlament Ewropew Gianni Pittella. Šefčovič huwa responsabbli mill-enerġija u f'pajjiżna mistenni jkollu taħdidiet dwar is-suġġett. Dan fi żmien fejn l-Unjoni Ewropea qed timbotta l quddiem il-ħsieb t'Unjoni Enerġija u pajjiżna għaddej b'riformi kbar fis-settur. Fost oħrajn permezz tal-bini ta' impjant tal-gass u l-użu ta' sorsi differenti bħall-interconnector. F'Malta Šefčovič se jkollu wkoll dialogu fl-Università l-Antika u taħdidiet mal-Kumitat tal-Affarijiet Barranin tal-Parlament Malti. Fl-istess jum Gianni Pittella, il-kap tal-Grupp Soċjalista, mistenni jiltaqa' ma' wħud mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Iż-żjara tat-Taljan għandha ċerta importanza wkoll għax qed isiru f'ġimgħa fejn f'Malta ġejjin bosta mexxejja tal-Unjoni Ewropea bil-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk u dak tal-Parlament Ewropew Martin Schulz jaslu Malta it-tlieta. Dan biex jindirizzaw il-Parlament Malti qabel jibdew diskussjonijiet tal-erba' bejn il-mexxejja Ewropej u Afrikani.